Fis-stqarrija l-Gvern qal li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista se tissokta b'kampanja negattiva u se tibqa' għaddejja b'attitudni negattiva dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment li għandu potenzjal ta' biljun euro li se jiġu investiti fil-pajjiż. F'messaġġ fuq Twitter il-Prim Ministru Joseph Muscat kiteb li l-Partit Nazzjonalista huwa l-istess partit li sena ilu tant irredikola l-pjan tal-enerġija. Dan huwa il-gimmick tal-millenju. F'diversi okkażjonijiet il-pjan tal-enerġija li se jwassal għal traħħis ta' 25% tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-Partit Nazzjonalista kien isejjaħlu Alice in Wonderland. U għed jitħaq bin-nies u jgħidilhom li hu għandu l-maġika u għalhekk sejjaħlu dal-proġett Alice in Wonderland. Il-programm ta' ċittadinanza b'investiment mibdul huwa xhieda li l-Gvern mhux superf. Il-Gvern għażel li jiddiskuti u li jisma' l-korpi kostitwiti kif ukoll l-Oppożizzjoni li bil-proposti tagħhom għamlu programm ġdid mibdul. Dawn huma l-proposti mħabbra. L-investiment minimu issa se jkun 1.150 miljun euro għal kull applikazzjoni. 650,000 euro se jkunu investiti għal kontribuzzjoni nazzjonali, 70% minnhom se jmorru għal Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali. Dawn se jiġu investiti fi proġetti speċifiċi bħal edukazzjoni, riċerka, innovazzjoni, saħħa, ħolqien tax-xogħol, strateġija Jobs Plus u promozzjoni ta' postijiet tax-xogħol aħjar. L-applikant irid jixtri residenza ta' valur minimu ta' 350,000 euro jew kirja ta' 16,000 euro fis-sena, b'obbligu li jżomma mill-inqas 5 snin. L-applikant se jkollu jinvesti 150,000 euro fi strumenti finanzjarji approvati mill-Gvern Malti. Il-programm ta' ċittadinanza b'investiment se jkun limitat għal 1800 applikant u l-programm jingħalaq kif jintlaħaq dan l-ammont. Tneħħiet is-segretezza minn dan il-programm. Fil-programm ta' ċittadinanza mibdul żdiedet id-due diligence. Bl-operaturi Maltin approvati se jkunu jistgħu japplikaw direttament għall klijenti tagħhom bl-interface tkun Identità Malta.